Il-politika tal-Partit Nazzjonalista hija waħda li żomm il-poplu kollu fiċ-ċentru. Bil-kampanja se tiġi mnedija fl-ewwel ta' Mejju mistennija tkun waħda li żomm lin-nies bħala priorità. Hekk stqar is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt il-programm NetLive it-tnejn filgħaxija meta enfasizza l-importanza tal-jum tal-ewwel ta' Mejju illi mhux biss huwa jum il-ħaddiem imma anke l-20 sena anniversarju midħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. L-ewwel ta' Mejju huwa jum importanti ħafna u koll huwa l-ftuħ tal-kampanja elettorali minn naħa tal-Partit Nazzjonalista huwa jum importanti għal diversi raġunijiet u parti li huwa wkoll jum il-ħaddiem huwa l-20 sena anniversarju meta Malta daħlet bħala membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea. Allura lim ġurnata tista' tkun ġurnata aħjar biex il-Partit Nazzjonalista inedi l-kampanja tiegħu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew imma wkoll għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali li tant nemmnu fihom bħala Partit Nazzjonalista. Bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jappella sabiex il-poplu jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista f'dawn is-siġġimat ta' ħidma fejn kollox jilħaq il-qofol tiegħu fihom l-elezzjoni fit-8 ta' Ġunju. L-appell tiegħi huwa lil dawk kollha segwuna biex nhar l-erba' jingħaqdu magħna fi ġdien l-Arus tal-Mosta sabiex niftħu verament din il-kampanja wkoll flimkien fejn hemm diversi attivitajiet. Fis-sjawra ħajkun hemm ukoll ammont ta' stands u mbagħad ħajkun hemm entertainment minn band minn xi DJs u mbagħad għal ħabta tal-5 ikun hemm ukoll id-diskorsi mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek. L-erba' l-Partit Nazzjonalista se jkun qed inedi l-kampanja tiegħu permezz ta' relief fi ġnien l-Arusa tal-Mosta. Preżenti għal din l-attività se jkun hemm il-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola li se tkun qed tagħmel id-diskors tagħha bil-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek. Preżenti wkoll għal din l-attività se jkunu d-deputati tal-Partit Nazzjonalista il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew.